Il-Prim Ministru Joseph Muscat insista li l-Baġit tas-sena 2015 huwa wieħed soċjalment ġust. Dan anke bl-inklużjoni ta' miżuri drastiċi mirati li naqsu l-abbużi u d-dipendenza fuq benefiċċji soċjali. Miżuri li forsi ma niżlux tajjeb ma' kulħadd. Iva, min jabbuża mill-benefiċċji soċjali ma ħax pjaċir bih dan il-budget. Jista' jkun hemm nies li jivvutaw il-Partit Laburista li qegħdin jabbużaw mill-benefiċċji soċjali u jgħidulek iż-żikk magħna ħajaqbad aħna rridu illi nibagħtu sinjal b'saħħtu ħafna illi l-abbużi ma ċawlokom. U qegħdin nagħtu ċans il min qiegħed jabbuża qed nagħtuh sal-aħħar ta' frar ejja l qudiem ħadd irregolarizza l-pożizzjoni tiegħek. Il-Prim Ministru spjega kif il-Gvern qed jagħmel ħiltu biex joffri taħriġ għal kull min jixtieq jitrawhem f'xi qasam tax-xogħol biex bekk ikun iktar faċli li jsib impjieg. Jekk xorta ma ssib xogħol, nagħtuhulek il-benefiċċju, ma jekk tgħid l-isma' jien ma rrid nagħmel xejn, rrid noqgħod id-dar, tistennix li għall-40 sena li ġejjin ħadd ieħor qed jaqla daru spaltu u fwiedu biex jmur jaħdem u jħallas it-taxxa u inti tpappija minn fuq il-benefiċċji, dik li qegħdin ngħidu u naħseb din hija ġustizzja soċjali għax imbagħad dawk il-flus mhux biex nifrankawhom, dawk il-flus nagħtuhom lid-disabled, nagħtuhom lil min verament ma jistax jsib xogħol, nagħtuhom lix-xjuħ lill-anzjani, lill-morda.